L-Akkademja tal-Liġi Ewropea, ERA, f'kollaborazzjoni mal-Kumitat tal-Istudji Ġudizzjarji ta' Malta, laqgħu f'Malta bosta mħalfin, prosekuturi u akademiċi minn madwar l-Ewropa għal konferenza annwali dwar il-ġustizzja kriminali fl-Unjoni Ewropea. Fit-tieni jum ta' din il-konferenza, l-imħallef Consuelo Xerri Herrera tat preżentazzjoni dwar wieħed mill-pilastri tal-ġudizzjarja, id-drittijiet tal-akkużat u suspettat fi proċeduri kriminali pendenti fil-qorti u waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Itennit li Malta tinsab fuq quddiem fit tħaddim ta' dawn id-drittijiet fundamentali. L-imħallef Herrera enfasizzat li pajjiżna implementa d-direttivi tal-Unjoni Ewropea marbuta mal-programm ta' Stokkolma. B'dawn id-direttivi għandhom lan li jsaħħu l-garanzija proċedurali fil-proċessi kriminali madwar l-Ewropa. Dan fuq li d-direttivi għandhom jiġu applikati b'mod ugwali f'kull stat membru sabiex jitrażżan ir-riskju ta' trattament inġust. Ngħid li llum il-ġurnata dawn id-direttivi sitta li huma kollha ġew trasposti fil-liġijiet tagħna kriminali qed jiġu mħaddma mill-qrati tagħna u hemm ħafna riflessjonijiet fis-sentenzi li qed nagħtaw mill-qorti fejn qed nabbraċċjaw it-tagħlim li qed jingħata mill-sentenzi tal-Qorti Ewropea tad-Drittijiet Fundamentali tal-Bniedem